Din ir-rokna qed titwassal ilkom mill-paġna ta' Facebook Kelma Kelma. L-Armier. Fin-naħa ta' fuq ta' Malta hemm ħafna bajjiet sbieħ, daħla minnhom tinsab il-Marfa, faċċata ta' Kemuna, qed nirreferi għall-Armier. Min fejn ġej l-isem Armier? Din il-kelma aktar ġejja minn Armiel, il-plural ta' ramel. L-isem l-Armier bekk ifisser xtajtiet bir-ramel. Min barra l-Armier fil-Gżejjer Maltin għandna nħawi oħrajn msemmija r-ramel. Għandna r-ramla l-ħamra, ir-ramla ta' San Tumas Fwitilajn, ir-ramla ta' Birzebbuġa magħrufa wkoll bħala l-Pretty Bay u r-ramla ta' Mixquqa li ħafna jirreferu għalija bl-Ingliż Golden Bay. Post ieħor marbut mar-ramel u r-Rinella. Veru li r-Rinella hemm bajja żgħira bir-ramel, imma ngħid jien l-isem Rinella x'għandu x'jaqsam mar-ramel. L-isem ta' din id-daħla li tinsab fil-port il-kbir aktar ġej mill-isqalli Rinella jew mit-Taljan Renella, jiġifieri ramel fin. Min dawn kollha li semmejna, fliema xtajta bir-ramel tħobb tmur tom.